L-ispirtu tal-ambjent Malti jinħassew hekk kif tirfes fir-razzett tal-Markis fil-Musta, fejn bħalissa għaddejja wirja tal-arti il-ġmil tagħha bl-isem Mawra Mlewna. Din il-wirja tikkonsisti fiktar minn 100 minjatura u pittura li kollha ġew impittra minn artist wieħed, Paul Gallia. Paul li għandu 75 sena tkellem ma' News waqt żjara li għamilna f'dan ir-razzett. Huwa qal li b'kollox għandu iktar minn 2000 pittura u spjega ftit li dejja tiegħu wara dawn il-pitturi l-ġmil tagħhom. Semmejta Mawra Mlewna u bija fija rrid naqbad dawk il-postijiet f'Malta li ma tantx nagħtu każhom. Ngħaddu ma' qudiemhom kuljum u mbagħad ikunu komuni għalina, imma meta kultant meta tarhom f'dawl differenti tgħid kultant tagħhom kemm sabiħa din. Paul tenna kif minn meta kien żgħir l-arti dejjem kienet ġo fih u l-imħabba lejn it-tpinġija ma naqset qatt. Irrimarka li minn dakinhar li beda jħarbex it-tpinġija lemmu l-hawn qatt ma ħares lura. Meta trabbejt kont għadi żgħir, kont noqgħod f'ambjent, f'tar fir-Rabat, f'triq, qudiemna warajna ma kellna xejn bini. U li illum il-ġurnata sfortunatament imbena kollox, imma dak iż-żmien kont nitla' fuq il-bejt noqgħod niskeċċja u nitgħallem mill-iskeċċis li nagħmel. U tħalt f'dik l-imħabba għall-ambjent tiegħi. Fl-aħħar saħaq li din il-wirja hemm warajha preparamenti kbar u sostna li ħaġa tajba li ħarġet mill-pandemija hija li kellu ċans ipitter dan kollu. L-aktar li għandi xogħlijiet hawnhekk bis-saħħa tal-Covid, dawn l-aħħar sentejn, għax bħal speċi tkun ma tista' tmur imkien, allura kelli ħafna aktar ċans illi noqgħod naħdem id-dar. Tajjeb, u mkwartu wara liħor bdejt naħseb biex nagħtella din l-exhibition u kelli xi xogħlijiet li maħdu minn qabel u għaqqat kollox f'din il-wirja.